Mixin il-qudiem iżda fejn jidħol work-life balance u pożizzjonijiet ta' tmexxija għad fadal ħafna xi jsir. Hekk spjegat il-Kummissarju għall promozzjoni tal-Ugwaljanza Rini Lajvira f'kummenti illi tat lil Net News f'konferenza illi saret bit-tema in-nisa u l-irġiel għandhom l-istess ħin biex jilħqu l-karigi tagħhom. Lajvira spjegat illi lan wara din il-konferenza propju ftit jiem qabel jum il-mara kien sabiex jitwasslu rakkomandazzjonijiet biex tiżdied l-ugwaljanza bejn ir-raġel u l-mara. Mill-2010 għamilna progress ta' 15.7, ċifiri aħna mixin qudiem. Pero f'da sew ċoqsma għandna bżonn nimxu iktar qudiem. U din hija għaliex l-iskop ta' din il-konferenza biex niddiskutu flimkien u noħorġu b'rakkomandazzjonijiet. Il-Kummissarju kompli tispjega li fejn jidħol pożizzjonijiet fit-tmexxija u fil-politika il-mekkaniżmu tan-nisa jidher illi hemm biex il-Gender Equality Index jiżdied f'dan ir-rigward iżda mill-informazzjoni miġbura jidher illi għad hemm aktar xogħol xi jsir. Fejn jidħol il-poter aħna diġà użajna l-Gender Corrective Mechanism u l-ħares ma kienx hekk għax kieku bqajna bi 15% tal-membri parlamentari li kif kellna fl-elezzjoni ta' qabel. U allura dan jidher sew li għamilna qabża il-qudiem f'dan l-indiċi. Bħal pajjiżi oħra qegħdin il-qudiem iktar minna għax ħadu dawn il-miżuri wkoll bħalhom differenti u oħrajn. Hija spjegat ukoll illi sar kambjament fejn tidħol il-parteċipazzjoni tal-irġiel fix-xogħol tad-dar minkejja li l-problema tal-ħin għan-nisa għadha dominanti. Fejn jidħol il-ħin aħna għalhekk konna qed niddiskutu wkoll fil-konferenza ta' qabel jeffettwa il-nuqqas ta' ħin is-sija attwali jagħmlu n-nisa f'xogħol mhux imħallas. U din li qegħdin niddiskutu rajna però f'dan l-aħħar index kambjament żgħir fejn jidħol il-partiċipazzjoni tal-irġiel fejn jidħol il-kura tad-dar. Il-Kummissarju Lajvira spjegat illi l-għan prinċipali jibqa' illi jissaħħaħ l-irwol tal-mara fuq sma partikolari. Aħna qed naraw fejn aħna dajfa biex insaħħu l-qasam tal-poter u nsaħħu l-qasam tal-użu tal-ħin. Noħorġu r-rekomandazzjonijiet li jagħmlu mhux biss il-panel u proskutaj imma anki in-nies li qed jipparteċipaw u nagħmlu dokument b'rekomandazzjonijiet li ngħadduh lill-awtorità biex nippruvaw nimxu fuqhom. Il-Gender Equality Index jinnota illi pajjiżna għamel kambjament fl-ugwaljanza bejn is-sessi matul dawn l-aħħar snin. Iżda huwa xhieda wkoll ta' bżonn ta' aktar miżuri li jgħinu lil mara sabiex tkun parteċipi aktar fil-politika u anke sabiex tqassam il-ħin bejn il-ħajja personali u x-xogħol. Bl-aktar żewġ oqsma li juru diskrepanza bejn il-mara u r-raġel ikunu l-parteċipazzjoni fil-poter, inkluż fil-politika u karigi ta' amministrazzjoni u anke tqassim tal-ħin bejn il-ħajja personali u dik professjonali.